Is-Soċjetà Santa Elena, l-Banda Duke of Connets Own, tippreżenta il-Marxa l-ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-ġimgħa. Għal din ir-rokna, illum għażilna l-Marċ lejn il-145 sena banda tal-ex-surmas tal-banda tagħna Maestro Roderick Bugeja. Is-surmas Roderick Bugeja huwa ormi u mwilet tal-pjeta fit-2 tal-Ulju 1978. Maestro Bugeja huwa ex-surmas tal-banda tagħna. Beda jitgħallem il-mużika meta kellu 8 snin fl-iskola tal-mużika Johann Strauss kif ukoll mal-Filarmonika Pinto il-banda San Sebastian. Fl-1989 ħarġi doq il-kolonetta mal-istess banda u 6 snin wara beda jdoq l-eufonju. Illum jokkupa assistent surmast mal-istess banda Bastianiza. Huwa beda jdoq ukoll mal-banda Duke of Connet fl-1990 fejn kienet waħda mill-ewwel banet barra dik ta' Belt Welidu. Beda jifforma parti mill-Orkestra tal-Filarmonika Nazzjonali fejn huwa il-prinċipali fis-sezzjoni ta' trombuni. Blefonju huwa daħal għal kompetizzjoni nazzjonali għall-aktar minn darba u kwalifika fit-tieni post. Ħaparti bħala solista mal-aqwa solisti internazzjonali Blefonju fosthom mal-magħruf Robert Childs. Maestro Bugeja daq bħala solista ma' diversi banet lokali. F'Novembru tas-sena 2000 is-surmast Roderick Bugeja inħatar surmast direttur mal-aqdu mużikali Marja Bambina il-banda Vittoria tan-Naxxar. Fil-karriera mużikali tiegħu kellu xorti jdoq ma' diversi artisti kbar, fosthom meta l-Orkestra Nazzjonali akkumpanjat lill-artisti ta' fama internazzjonali fosthom Boccelli u Lloyd Webber, kif ukoll taħt id-direzzjoni tal-aqwa fost diretturi lokali fosthom is-surmastrijiet Michael Laws u Brian Schemri. Attenda seminar fuq direzzjoni orkestrali fil-qasam tal-Opri mal-professur magħruf Riccardo Muti. F'Jannar tas-sena 2008 beda l-istudju tiegħu sabiex ikompli jitħarreġ aktar fid-direzzjoni mas-surmast Joseph Sammut kif ukoll fuq il-pjanu mas-surmast Paolo Borġ. Fis-sena 2008 is-surmast Roderick Bugeja inħatar surmast direttur tal-banda tagħna, il-banda Duke of Connets Own, kariga li dam jokkupa sas-sena 2017. Fost il-marċi briużi li kiteb għall-banda tagħna insibu dan il-marċ lejn il-145 sena banda. Marċ jinsab rekordjat f'Compact Disc maħruġa fil-festa ta' Santa Elena tas-sena 2009. Kompożizzjoni tal-ex-surmast Maestro Roderick Bugeja. Thank you.
Kompożizzjoni ta' Surmaster Roderick Bugeja, ex Surmaster Direttur tal-Banda tagħna, mis-CD tas-sena 2009, smajna l-Marċ li kien hemm żanżan fl-istess sebt 145 sena Banda. Ir-rokna il-Marċ tal-ġimgħa kienet miġjuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marċef Studios, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni Etik tas-Soċjetà.